Permezz ta' emendi li qed jipproponi għal liġi dwar il-protezzjoni tal-ambjent, il-Gvern irid jassigura infurzar aktar effettiv permezz tal-possibilità li jinħarġu ordni ta' emerġenza f'każ ta' periklu imminenti għall-ambjent. F'dawn il-każijiet l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA tkun tista' taġixxi mill-ewwel mingħajr il-perjodu ta' 15-il ġurnata sabiex ordni tiġi effettiva kif titlob il-liġi llum. Qalet dan il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli meta fil-Parlament fetħet id-dibattitu fl-istadju tat-tieni qari tal-abbozz ta' liġi li jemenda l-att dwar il-protezzjoni tal-ambjent li huwa msejjes fuq emendi mresqin min-naħa tal-Gvern bil-ħsieb li tiżdied il-protezzjoni ambjentali f'pajjiżna. Emendi li qegħdin nipproponu biex jingħata spazju ferm akbar lill-pubbliku u lill-NGOs biex jipparteċipaw fit-teħid tad-deċiżjonijiet u emendi li jagħmlu wkoll lill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi ħafna aktar effettiva. Il-Ministru Dalli fakret li l-ħidma tal-awtoritajiet biex jissaħħaħ l-infurzar ma bdietx illum. Il-ħidma biex insaħħu l-infurzar tmur ferm lilin mill-bidliet li qegħdin nipproponu f'dan l-abbozz. U fis-snin li għaddew l-ERA komplet issaħħaħ is-sistema ta' monitoraġġ tagħha permezz ta' sistemi ġodda ta' rapportaġġ ta' spezzjonijiet. Is-sena li għaddiet żdiedu l-ispezzjonijiet fuq il-baħar permezz ta' vettura attrezzata li l-ERA żiedet mal-flotta tagħha. Iż-żieda fil-preżenza tal-uffiċjali tal-infurzar tal-ERA fl-ibħra tagħna waslet għal regolazzjoni aħjar tal-industrija marittima għax awtomatikament iż-żieda fil-monitoraġġ waslet biex l-industrija tirregola ruħha aħjar. B'aktar preżenza fil-baħar l-ERA setgħet ukoll tinforza sistema ġdida fejn l-alf ta' ħut fl-akwakultura jitwaqqaf każijiet ta' rieħat qawwija. Barra minn hekk ġew installati numru ta' kameras tas-sigurtà f'postijiet strateġiċi li huma meqjusa bħala ta' riskju għoli. Dawn huma monitorjati minn kontrollum ġdida installata fl-uffiċċju tal-ERA. Il-Ministru Dalli qalet li biex jissaħħaħ l-infurzar qed tintalab il-parteċipazzjoni tal-pubbliku li permezz tas-sistema ERIS jista' jdaħħal rapporti dwar ksur tal-liġijiet ambjentali f'sistema unika li tiżgura li kull każ jiġi investigat u segwit minn uffiċjali tal-ERA. Żdiedu wkoll servizzi ġodda online fejn il-pubbliku jista' jirrapporta b'mod anonimu meta jara skart morbi b'mod irregolari, speċjalment f'siti naturali. Is-sena li għaddiet biss b'dawn is-sistemi l-ERA rċivit aktar minn 3000 rapport biex jiġu investigati każijiet ta' rimi ta' skart u irregolaritajiet ambjentali oħra. Fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena l-ERA diġà investigat numru ta' każijiet ta' irregolaritajiet ambjentali u s'issa nataw aktar minn 99,000 euro f'multi brabta man-natura, faċilitajiet industrijali, interventi fuq siġar protetti, fish farms u xogħlijiet li jmissu mal-kosta. B'kollox diġà nħarġu madwar 99 multa amministrattiva, fosthom dwar rimi illegali ta' skart, ksur ta' regolamenti ta' siġar, interventi f'siti protetti bla permess u ksur ta' kundizzjonijiet ta' permessi jew regolamenti ambjentali oħra. Inħarġu wkoll diversi twissijiet formali li l-iskop tagħhom huwa li l-awtoritajiet jedukaw qabel ma jirrikorru għal miżuri oħrajn.